Il-Gvern għandu jħallas għal numru ta' espropji fejn saħansitra hemm min ilu anke 40 sena biex jitħallas. Jeħtieġ li jinsab mod biex din il-kwistjoni tissolva. Dan wieħed mill-interventi tas-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Amministrativa Michael Falzon waqt laqgħa ta' Gvern li jisma'. Fost l-oħrajn saħaq li s-settur tal-kostruzzjoni huwa wieħed mill-pilastri ta' pajjiżna, filwaqt li d-daqs ta' pajjiżna u dak li hu. Għaldaqstant jifhem it-tensjoni bejn min irid iħalli l-affarijiet kif inhuma u min irid jiżviluppa. Sostna li waħda mill-ikbar sfidi il-użu bla rispett tal-art tal-Gvern. Innota kif fil-budget issemmiet l-iskema tas-sit tal-karavans tal-mellieħa fejn it-titolu issa ġie ta' 5 snin. Żied jgħid li iktar minn nofs dawn il-karavans kienu f'sitwazzjoni illegali. Żied jgħid li issa dawn jistgħu jintirtu u min-naħa l-oħra innota li veru l-kirja tagħhom għoliet, però żied jgħid li ma nistgħux nibqgħu bil-kultura li għax tal-Gvern kulħadd jagħmel li jrid. Tkellem ukoll dwar il-Valletta Shop Scheme, kif ukoll skema biex madwar 2400 garax tal-Gvern fil-Housing Estates imorru għal beħ. Hawn innota kif hemm każi fejn nies kellhom l-opportunità jixtru d-dar tagħhom imma mhux il-garax. Għaldaqstant il-policy biex numru ta' garaxxijiet mikrijin jew b'ċens ikunu jistgħu imorru għal beħ. Dawn bi prezz li se jkun uniformi u bil-metru kubu. Hawnhekk żied jgħid li l-prezz se jkun simili għal dak tas-suq. Dwar il-MEPA semma numru ta' inizjattivi li jingħalqu diġà qegħdin fil-proċess jew għadhom fil-pjan, fosthom tal-kumplessi tan-nar, l-oli tal-lukandi, floor area ratio, tal-pompi tal-petrol, taċ-ċimiterji, tal-billboards u tax-shooting ranges. Semma wkoll il-qasma tal-MEPA li għaliha qed jinsab mod ta' kif u meta l-aħjar issir.